Il-Gvern se jkun ħallas ma' 80 miljun euro f'għajnuna ta' ħlas ta' pagi sabiex ġew salvati aktar minn 93,580 impjieg f'setturi milquta mill-pandemija. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia. Il-Ministru Xkembri qal li mill-ġimgħa se jibdew jintbagħtu 25 miljun euro f'pagamenti għax-xahar ta' Mejju. Ħabbar li għalissa l-Gvern ħajkompli għati din l-għajnuna, iżda wara din l-għajnuna l-Gvern ħajniedi miżuri oħra biex nattiraw investiment ġdid. Eventualment din l-għajnuna ħatkun qiegħda wkoll estiża għal Ġunju, hemmhekk imbagħad iridu naraw ukoll sabiex proċess li issa nibdew l-istimolu, nibdew nħabbru l-miżuri tal-istimolu ekonomiku fejn ħajkonna pakketta miżuri b'saħħithom ħafna li fil-waqt li dawn kienu intenzjonati li salvagwardjaw l-impjiegi, issa dawn il-miżuri ħajkunu intenzjonati biex nistimulaw nerġgħu il-mutur ekonomiku ħanerġgħu nibdew nesperjenzaw tkabbir ekonomiku kif konna qegħdin nesperjenzaw qabel. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ġi spjegat li għall-iskema tal-lif tal-kwarantina il-Gvern nefaq 885,500 euro u ġew proċessati 1,625 applikazzjoni. Għall-iskema tax-xogħol mid-dar il-Gvern ħallas 300,000 euro u ġew approvati 263 applikazzjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia tkellem dwar kif minn Marzu l-hawn il-Malta Enterprise ħadmet qatih sabiex tgħin lin-negozji. Bekk batna messaġġ importanti ħafna, il-messaġġ li batna kien li anka fi żmien diffiċli mhux fi żmien it-tajjeb biss se ssib il-Gvern u se ssib korporazzjoni li tgħin lin-negozju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.